ناف لمكين مولاي كلمتك مقدسة قلب وحداني نقاد بيلجي سمتي بلك هاي فين املي محبة فين امي لادا امتا مارين تولي امين تشفين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Robert Ferrante. Ħuti illum l-ewwel ta' Mejju, x-xahar dedikat għażiż lill-Omna Marija. Mhuwiex xahar liturġiku huwa frott id-devozzjoni tagħna. Għaliex kif tafu fl-ewwel ta' Mejju l-ewwel ħadd ta' Mejju imbagħad niċċelebraw il-festa tal-Jum l-Omm. U għalhekk dan irid ifakkarna biex niftakru wkoll u nonoraw l-Omm tagħna tas-sema. Però hekk dan il-xahar jinbeda dejjem taħt il-ħarsa ta' San Giuseppe Ħaddiem. San Giuseppe li bix-xogħol tiegħu mantna lil Kristu. Ejjew aħna wkoll fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nitolbu maħfra ta' ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, li ħlaqt kollox, Inta għamilt għall-bniedem il-liġi tax-xogħol, fil-ħniena tiegħek għatina li bl-eżempju u l-ħarsien ta' San Giuseppe nagħmlu dak li inti trid minna u niksbu l-ħlas li wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ari wieħed. Għarem il-ktib tal-Ġenesi u għal Alla ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbihietu u xbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom, nislu u woktru u mlew l-art u aħkmuha u saltu fuq il-xħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frod biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għejxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tar kollu tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel. U ara, kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk intemmu s-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. U bierek Alla s-seba' jum u qazzu għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Il-kelma tal-mulej. Wettaq xogħol idejna mulej. Wettaq xogħol idejna mulej. Qabel ma twildu l-muntanji,
qabel ma tnislu l-art u d-dinja minn dejjem ta' dejjem int u Alla. Wetta xogħol idejna mulej. Intraġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Wetta xogħol idejna mulej. Għalhekk kallimna noddu jimħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej, kemm se ddum, ħenna għal-qaddejja tiegħek. Wetta xogħol idejna mulej. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħajder emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Wetta xogħol idejna mulej. Inhumu bil-wifqa l-Evanġelju. Imbirek il-mulej min jum għal jum, jieħu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu u daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom tant li jgħaġġibhom u li bdew jgħidu: Min fejn kisbu dan il-għerf u dawn l-ġubijiet? Dan mhuwiex bien il-mastru daxxa, ommu mhijiex dik li jisimha Marija, ħutu Ġagbu Ġuseppi, Juxmun u Ġuda, ħutu l-bniet mhux kollha fostna qegħdin. Mela mnejn kisbu dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu għalilhom: Ma hemmx profeta li mhuwiex imweġġaħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U ma għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba in-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Jingħad li fil-ħajja tal-Papa Ġwanni 23 darba mar fuq post fejn kien qiegħed jinbena. U staqsa iltaqa' mal-ewwel ħaddiem u qallu: X'inti tagħmel sabiħ? U qallu: M'intix tarani qed nonġor din il-ġebla. Mar fuq liħor, għallu int, għallu hawn imbagħti biex naqla l-ħobża ta' kuljum. Mar fuq it-tielet wieħed u għallu: qegħdin nibnu din il-knisja. Min jaf kemm nies għad jiġu u jfaħru lil Alla fija. It-tlieta min-nies kienu qegħdin jagħmlu l-istess xogħol, imma mhux it-tlieta wieġbu l-istess. Għax it-tlieta kellhom viżjoni differenti ta' x'inhu x-xogħol. L-ewwel wieħed sempliċement qed jara dak li qed jagħmel b'għajnejh. Qed nonġor, dak hu xogħli, naġġar. It-tieni wieħed qallu qed imbagħti biex ngħixx il-familja, biex naqla l-ħobża ta' kuljum. Mela għalija x-xogħol huwa biss sempliċement gwadan biex inżomm wieqfa lil familti. It-tielet wieħed ma baqax fuq dak li qed jara, imma qallu min jaf kemm nies għad jiġu u jfaħru lil Alla. Kikollna nistaqsu kull wieħed u waħda minna:
jien għalfejn naħdem. Kif inħares lejn ix-xogħol. Anka intom eżies nisa tad-dar. Kemm xogħol tagħmlu, imma m'hemmx paga. Allura inti ma taħdimx. Allura dak ix-xogħol kollu li tagħmel fil-familja dak mhuwiex xogħol. Id-dinja tal-lum hekk tirraġuna. Imma quddiem Alla mhux hekk eżies. Smajna fl-ewwel qari u rajna hemm żewġ passi importanti immens. L-ewwel wieħed jibda billi jurina kif Alla jaħdem u jibda il-biċċa xogħol tal-ħolqien. U f'dak ix-xogħol kollu tal-ħolqien joħloq anke lill-bniedem u jagħmlu fuq xbija tiegħu jixbħu. U għaliex għamlu jixbħu, Alla jafdalu fidejh il-ħolqien kollu. Biex jiena u jien issa biex xogħol ta' jdejja u x'inhu jiena nkompli nuri il-ħolqien ta' Alla. Din hija l-vokazzjoni tagħna eżies. Din hija l-vokazzjoni tal-ħaddiem. Imma wis probabbli din il-vokazzjoni qiegħda tiċċajpar. Għax qed nara biss ix-xogħol mhux kooperazzjoni tiegħi f'dak kollu li jagħmel Alla, imma qed nara nħares biss ix-xogħol għal gwadan personali tiegħi. U allura x-xogħol jibda jsir ta' dwejjaq, jibda jsir biss gwadan ta' flus, jibda jsir biss possess fuq ħaddieħor, jibda jsir ukoll anke jekk li jaqbilli, l-importanti li naqbel nieħu l-flus, imma x'naħrab minn fuq ix-xogħol ma jimpurtax. U allura jibda jsir ukoll serq ta' flus. Ix-xogħol iżjies jagħti dinjità lill-bniedem. Ix-xogħol juri il-kobor ta' Alla fil-ħidma tal-bniedem. Alla għadu joħloq permezz tiegħi u permezz tiegħek. Permezz ta' dak kollu li nagħmlu. Imma rridu naraw jien qiegħed nikkoopera fil-ħidma tiegħi. Interessanti. Għax fil-verità dak li ġara fil-ħajja ta' Ġesu. San Giuseppe hawnhekk fil-Vanġelu li qrajna lanqas biss jissemma. Imma jissemma Ġesu bil-ħidma li kellu missieru. Dan mhux bin il-mastru daxxa. Jiena nħobb ngħid ċajta. Illum qed niċċelebraw San Giuseppe ħaddiem, mhux San Giuseppe l-għażien. Għax ħafna drabi dak li qed jiġrilna. San Giuseppe bix-xogħol tiegħu bl-għaraq ta' ġbinu, tajjeb kun nafu li San Giuseppe għalkemm hu bin il-mastru daxxa, il-kelma preċiża mhijiex tant mastru daxxa li kien jagħmel biss xogħol tal-injam, imma hija bin il-ħaddiem tal-Għid. F'dawk iż-żminijiet, ix-xogħlijiet fi żmien Ġesu, jekk qed tinbena dar, iqabdu grupp ta' ħaddiema flimkien u flimkien jibnu dik id-dar u jmiddu jdejhom għal kollox, għal dak kollu li hemm bżonn biex joħolqu dik id-dar. U dan kien Giuseppe. Giuseppe bix-xogħol ta' jdejh ta' id-dinjità lill-liben ta' Alla. Giuseppe bix-xogħol ta' jdejh
mantna lill-Kristu, lill-Alla li sar bniedem bħalna biex ibirek xogħol idejna. Imma jien kif nistaqat? Jekk jien ix-xogħol tiegħi minix nagħmlu b'rikonoxxenza lejn Alla, kif nistaqat li jien Alla ħajwettaq xogħol idejna? Kif aħna tlabna fis-Salm responsorjali. Wettaq xogħol idejna ma jfissirx għamel li aħna nagħmlu l-mirakli. Imma l-mirakli jsiru veru meta aħna naħdmu u nwettqu il-missjoni tagħna b'imħabba, b'rikonoxximent, b'responsabilità għal dak kollu li Alla tani nagħmel. Hawn il-bniedem isib id-dinjità tiegħu. Nispiċċa b'ċajta, mhux b'ċajta, fad veru. Kont għadni saċerdot fl-ewwel snin tiegħi f'Ruma. U kellna soru verament kienet soru qaddisa li kienet issajjar il-parroċċa. Ma kienitx koka prima. Imma kienet tagħmel dak kollu li tista' minn qalba. U mhux darba u tnejn bħalma jiġri lil kull mara tad-dar, il-kull min isajjar, mhux dejjem li kell jiġejk kif tixtieq. U allura din ħafna drabi kienet tiġi u tgħidilna skużawni illum ma naħsibx li ħajjaġobkom l-ikel, ma naħsibx li ġa tajjeb għax l-għaġin sajjartu ftit iż-żejjed. Imma mbagħad kienet iż-żejtu tgħidilna imma għamiltu b'imħabba. U aħna konna ngħidula mela ġie tajjeb żgur. Għax mhux kif tagħmlu, biss l-iskop ta' dak ix-xogħol li inti qed twettaq kif bdejna fil-bidu ta' dan il-ħsieb tagħna. Ejjew nitolbu l-mulej eżies. Ejjew inkomplu ngħidu din il-talba sabiħa li għamilna fis-Salm. Wettaq mulej xogħol idejja. Għax jien dak li qed nagħmlu bħala turija ta' mħabba lejk, ta' mħabba lejn il-familja, ta' mħabba lejn is-soċjetà li fija ngħix. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti eżies jew nresqu it-talb tagħna lil Kristu li ma stmerx ikun iben ta' mastru daxxa u bil-ħidma ta' jdejh ta' id-dinjità tax-xogħol lill-bniedem. Nitolbu u ngħidu flimkien mulej għati s-saħħa lill-ħaddiema. Mulej għall-Knisja sabiex tkompli jixxandar bil-kelma u bl-eżempju tagħha id-dinjità tax-xogħol u tal-ħaddiem. Nitolbu għal dawk kollha li m'għandhomx xogħol sabiex isibu jaħdmu kondizzjonijiet li jixirqu il-bnedmin ħielsa. Nitolbu għal dawk kollha li jħaddmu xi persuni taħt il-kariga tagħhom biex jemnu li dan qed jagħmluh biex iħarsu id-dinjità ta' kull bniedem u mhux biex jaħkmu fuq il-bniedem. Nitolbu mulej wettaq xogħol idejna, wettaq dak kollu li jsir fil-familji tagħna. Ejn il-ħidma li b'tant imħabba u dedikazzjoni jagħmlu ħafna minn ħutna mal-anzjani tagħna, mal-morda tagħna. Nitolbu fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ejjew nitolbu lill-Omna Marija biex tbierek u tqaddes il-familji tagħna ħajjikbru dejjem fl-imħabba tagħhom lejn xulxin. Nitolbu Missier Qaddis,
li wrejt li San Giuseppe il-misterju ta' ibnek il-waħdini u fdajtu fit-tmexxija u l-ħarsien, għati lilna wkoll li nifmu dejjem iżjed il-misterju tal-inkarnazzjoni tal-istess ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ikbarena fi qlubna u bit-tama, taħajjom ran faruk si trebir. Alleluia, alleluia, alleluia. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla għajn ta' kull ħniena, ħares lejn dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe u fit-tieba tiegħek għatina li jiddoni li ressaqna quddiemek ikunu għalina għajn ta' ħarsien bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, infaħruk, inberkuk u nxandru il-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li jint tajtu barus lill-Verġni jom Alla, għaddej fidilu waqli li jint qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, Kristu Ġesu Siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, u għalhekk mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema aħna ntennu l-kobor tiegħek u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Għaddejs tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajl ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu,
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkienu għall-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex il-mulej tassew iwettaq xogħol idejna billi tiġi fostna is-saltna tiegħu. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li treħħi d-nubiet. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
imbirek mulei al Deiem, imbirek lisem adistiek. Alleluia, alleluia. Intli lati semaular, alla kbir mulejn tal-aloni, sultan qawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej al Dejem, u imbirek lisem adistiek. Alleluia, alleluia. Salvatur livdeitna l-kol, intlittina ħajja u ta' maġnida. Addis qawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej al Dejem, u imbirek lisem adistiek. Alleluia, alleluia. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina, kollok tjiba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej al Dejem, u imbirek lisem adistiek. Alleluia, alleluia. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, alleluia. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, alleluia. Il-Kristu tal-ħejja, jissid wis-sultan, rebi fuq il-mewt, qawwietu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisal tal-ħaj, alleluia. Jew fiskiet imbirku il-mulej, dak li sjar ħaġa waħda magħna, dak li fdalna ix-xogħol ta' jdejh, poġġieħ f'idejna biex aħna permezz tiegħu nkunu lesti anke wkoll li nbirkuh.
nitolbu. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Giuseppe nożżu l-imħabba li inti turi magħna u ngħixu dejjem filena ta' paċi bla tmiem bi Kristu siedna. Jew ngħidu tliet avamrijiet nofruhom mal-ħaddiema kollha. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija, o kem jidolejn, dak ismek sabir, kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talna jatik l-akbar ġie. Jintlaxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, jintlom ta' min ħalqin, bik mim